Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Hu tal-eżis l qegħdin nofrdu l-Quddisa għar-Roħ Mary Rose Kawki. U fil-Vanġelu illum ser niltaqgħu ma' Ġesu li waqqaf it-tempesta. Ejjew nitolbu l-mulej nirrikonoxxu l-ewwel qabel kollox it-tempesti fil-ħajja tagħna u nafdawhom fidejh. U biex nitħejju tajjeb għal dal-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li minħabba fina sirtu obbedjenti sal-mewt, mulej ħnina. Int li qalbek ħelwa u umli, Kristu ħnina. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamil mulej Alla tagħna li aħna għaddejja tiegħek inkunu dejjem qawwien u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem. U li bit-talb glorjuż tal-imqazza Marija dejjem Verġni neħilsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu lejna ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kien ħares il-quddiem lejn il-belt li l-Mgħallem u l-bennejt tagħha huwa Alla. Qari mill-ittra lil-Lut, Ħuti, il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw. Hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. In-nies tal-imoddi oġbu lill-Alla sewwa sew għax kellhom il-fidi. Kienet il-fidi li ġalet l-Abram jobdi s-sejħa ta' Alla meta dan kallu biex imur fart li kien se jagħtih b'wirt u telaq bla ma kien jaf fejn kien sejjer. Kienet il-fidi li ġalitu jammar fl-art imwieda, kisu barrani fart barranija u jgħix taħt it-tinet flimkien ma' Eżak u Ġakob li kienu werrieta miegħu tal-istess wieda. Għax hu kien ħares il-quddiem lejn il-belt mibnija fis-sod li l-Mgħallem u l-bennejt tagħha huwa Alla. Kienet ukoll il-fidi li bija Sara mara imdaħla fi żmien setet titqal għax hija għarfet li ta' kentu kien dak li jagħmlilha l-wieda. Kien għalhekk li minn bniedem wieħed li kien tista' tgħid mejjed twildu nies bil-qotra daqs il-kwiekeb tas-sema u daqs ir-ramel ta' xatt il-baħar li ħadd ma jista' jgħoddu. Kollha bil-fidi mietu dawn in-nies kienu għadhom ma ħadux dak li kien imwiet, iżda huma rawh mill-bogħod u sellmulu waqt li jarfu li huma kienu barranin u għorba fuq l-art. Ta' bilħaq dawk li jitkellmu b'dan il-mod juru ċar li huma qegħdin ifittxu pajjiż għalihom li kieku kellhom fi ħsiebhom il-pajjiż li minnu kienu ħarġu, kellhom żmien biżżejjed biex jerġgħu lura fih. Imma issa huma jixtiequ pajjiż aħjar, jiġifieri dak tas-sema. U għalhekk li Alla ma jistmelx isejjaħ Alla tagħhom għax hu ħejja belt għalihom. Kienet il-fidi li ġalet l-Abram joffri l-Iżak meta Alla ġarbu u kien se joffri l-ibnu il-waħdini sewwa sew dak li kien ħa il-wediet u li Alla kien qallu min Iżak intat ikollok nisel. U għafem li Alla kellu seta saħansitra li jkajjem mill-mewt u fis-sens ta' tixbiħa ħadu ta' bil-ħaq lura mill-mewt. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sam responsorjali imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġej jżur u jifdi il-poplu tiegħu
imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġej jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David qaddej tiegħu bħalma wieħed fil-moddi fom il-profeti qaddisin tiegħu. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġej jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U salvana mill-edewwa tagħna u minn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġej jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U jiftakar fil-ħalfa li ħallef il-Abram missierna li jagħtina l-grazzja li wara li jeħlisna minn id-den l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu ħajjitna kollha. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġej jżur u jifdi il-poplu tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla hekk ħabb id-dinja li ta' il-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Dakinhar x'ħin sar fil-għaxija, Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu ejjew naqsmu għaxxat ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dgħajsa u marru miegħu dgħajjes oħra. U qam riefnu kbir u l-mewġ beda tila għal ġod-dgħajsa, hekk li kienet ġabdiet timtela bl-ilma. U kien fil-poppa rieqet fuq imħadda. Qajmuh u qalulu, Ma'allem, dan qisu mhu xejn għalik li aħna se nintilfu. Imbagħad qam ordna lir-riħ u qal lill-baħar, iskot biżżejjed. U r-riħ waqaf u waqgħet kalma kbira u qalilhom, dal-biża' kollu għaliex? Mela m'għandkomx fidi? U qabadhom biża' kbir u bdew jgħidu l-xulxin, dan minnu mela biex saħansidra r-riħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. Fil-Vanġelu tal-lum niltaqgħu ma' dawn id-dixxiepli li qegħdin fil-preżenza ta' Ġesu, qegħdin f'dgħajsa miegħu u waqt li qegħdin fid-dgħajsa tqum mal-tempata. Din nistgħu ngħidu nistgħu nqabbluha mal-ħajja tagħna u mar-relazzjoni tagħna ma' Ġesu. Fil-ħajja tagħna xi drabi ikun hemm ftit tal-mewġ. Ikun hemm dan il-mewġ kemm fil-familja tagħna, kemm fil-ħajja personali tagħna, kemm forsi fil-Knisja li tagħha aħna nagħmlu parti, forsi fil-parroċċa jkun hemm xi inkwiet jew fid-djoċesi, sew fuq il-postijiet tax-xogħol ġieli jkun hemm il-mewġ, fis-soċjetà in ġenerali. Inkunu fejn inkunu jista' jkun hemm mumenti ta' diffikultà, mumenti ta' maltempata. U aħna li qegħdin hawn il-Knisja u anke qed segwina permezz tal-Internet qed nagħmlu dan l-isforz min-naħa tagħna biex inkunu aktar qrib ta' Ġesu. U wieħed jista' jistaqsi u jgħid imma għaliex inqala dan il-mewġ meta jien qed nipprova nagħmel it-tajjeb. U hawnhekk għandna l-istess esperjenza ta' dawn id-dixxiepli. Qegħdin ma' Ġesu hemm il-mewġ u qegħdin jaħsbu li ser jerqu. U Ġesu min-naħa tiegħu qisu mhu jagħmel xejn. Fil-fatt qalulu d-dixxiepli tiegħu, Ma'allem, dak qisu mhu xejn għalik li aħna ser nintilfu. Xi drabi forsi hawn min isaqsija din mistoqsija.
Mulux intqajt ma' persuna li għaddiet minn ħafna diffikultajiet imma wieħed jibda jgħid imma għaliex Alla permetta li jiġri dan meta jien kont nitolbu, anke meta kien jiġri li dak l-inkwiet. Kif ħadd ma jenni dakinhar. Imma mbagħad iqum il-mulej dak il-ħin stess bi waqqaf il-maltempata kollha. U dik il-maltempata imbagħad ma tibqax mument ta' biża' imma ssir turija tal-qawwa t'Alla. Għax Alla juri li għalkemm ikun hemm id-diffikultajiet u kapaċi jibni fuq dak u kapaċi juri l-qawwa tiegħu. Għalhekk jew illum nitolbu l-mulej jekk dan ġara fil-ħajja tagħna ejjew nirringrazzjawh, jekk forsi nħossuna għaddejjin minn xi diffikultà, ejjew nemmnu li il-mulej jista' jwaqqaf dan kollu u ejjew ma nibżgħux nagħmlu bħad disċipli u mmorru ngergru lil Ġesu. Ma'allem daqqisu mhux xejn għalik li aħna se nintilfu fiskiet nitolbu fuq dan. U sa nqumu bil-wifqa u rresqu t-talbit tagħna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-isqifijiet tas-saċerdoti biex fuq l-eżempji ta' dawn id-dixxipli ma taqtaqgħod qalba imma tirrikorri dejjem għandek. Nitolbu. Għalina l-koll hawn preżenti biex fuq l-eżempju ta' dawn id-dixxipli fil-momenti ta' diffikultà tal-ħajja tagħna nirrikorru għand Ġesu u nemmnu li fihem it-tama tagħna. Nitolbu. Resqulek Missier ħanin ukoll il-pellegrini kollha li jżuru dan is-santwarju u li qed isegwuna permezz tal-internet. Kun magħhom int fil-mument ta' diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Itolbu li bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Lord ismu ħtiġijiet tagħna ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Tolbuk mulej li jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex hu li twieled minn verġni bla ma naqqas issa qaddes ix-xbubija ta' ommu inaddafna minn ħtijietna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħix wi-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru kemm int tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek. Iżda llum fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija aħna nfaħru l-kobor tat-tieba tiegħek bl-istess sinnu tarat il-ħajr li għamlitlek omm ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamlet mad-dinja li xerdet fuq ħnina tiegħek bla tarf, meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli
ferħana għal dejjem qudiemek, iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom il-qan tolbuk it-tifħir tagħna, waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Għaddejs, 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 mlej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dan l-offerti, bil-barka tal-Ispirtu tiegħek, biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raħibati, ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħu. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-feħel awmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Mary Rose, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbuk, għatlilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwied. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla ta' dinja ħenna għalina,
ftalla li tneħid nubiet ta' dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Nitolbu. Qarbinna mulej bis-sagramenti tas-sema. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Għamel fiħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.